academical life għandi 10 years old. Kont imur Secondary School. U tal-universitajt għamija jina. Kien nitalem immek jina qabel, eżempju, nitallim il-flus u budgeting. Mela wara kif komplejt nitalli wara l-iskola bdejt nagħmel korsi ta' computer qabel razzetta beberija. Wara li spiċċa mill-iskola sekondarja, Daniel kompla jitgħallem permezz ta' diversi korsijiet u work placements. U għamel kors mal-Foundation for IT Accessibility, il-FITA, fejn kompla jitgħallem kif juża l-computer u ġab ukoll is-CDL. Barra minn hekk għamel ukoll il-kors tal-Food Hygiene u kien ġab ukoll iċ-ċertifikat. Tallimt ħafna diversi korsijiet jiena. U mbagħad wara għamilt work placements, xogħlijiet differenti, ma' Leon Xeberras, għamilt ukoll work placement oħra il-St. John Antique Foundation, jiena ma' Norma Ċelli. Għamilt nispondi il-telefon, għamil staples, bat kont l-FES, l-istess, kont nibat emails fuq computer tagħha. Daniel għamel diversi taħriġ dwar employability mal-Jobs Plus, mal-LEAP u anke mal-projecting tal-Aġenzija Support. Permezz ta' dawn il-diversi korsijiet u placements li għamel Daniel ġabar portafol sabiħ ta' ċertifikati u ittri ta' referenzi u f'dawn l-ittri joħroġ ħafna il-karattru sabiħ ta' Daniel. Fil-fatt l-uffiċjali li kitbu diversi ittri jgħidu kemm Daniel huwa persuna soċjevoli, jieħu gost jiltaqa' man-nies, huwa simpatiku u anke jieħu gost isir jaf nies ġodda. Naf il-Daniel bħala support worker li jiġi ċentru Aġenzija Support Day Center. Nafu bħala persuna kreattiv ħafna, indipendenti ħafna, kapaċi jitla ħafna tal-linja, per eżempju, waħdu jagħmel home skills, jiġifieri fejn jidħol tindif. Barra minn hekk dawn l-ittri juru wkoll li Daniel permezz tal-esperjenzi li kellu kompla jimmatura u tgħallem ħiliet mhux biss li huma direttament relatati max-xogħol, imma anke ħiliet li wieħed ikollu bżonn fil-ħajja ta' kuljum. Pereżempju, kif timmaneġġja l-flus, kif tmur tixtri, jaf juża wkoll il-karozza tal-linja waħdu. Issa li Daniel kiseb dawn il-ħiliet kollha hija tifittex xogħol u qed jieħu inizjattiva hu stess ukoll biex ifittex opportunitajiet ta' xogħol u bil-xogħlijiet kollha li hu ipprova l-aktar wieħed li jogħġbu kien xogħol f'uffiċċju proprju f'din l-area fejn qiegħed ifittex xogħol. Bħala persuna Daniel jgħin ħafna anke bħala klijenti li huma inqas indipendenti. Naf ħafna li hu pożittiv ukoll, ġifieri jipprova jagħmel ħiltu anke biex jisebbaħ l-ambjent, nagħmlu gardening, nagħmlu l-pjanti. Jiena nafu bħala bniedem li ħajjieħu kull riskju fejn jidħol li hu jkun bniedem indipendenti bħala persuna.